Żewġ persuni qed jistennew biex jgħaddu ġuri akkużati bil-qtil involontarju ta' Mirjam Paċ bdew proċeduri biex il-każ tagħhom ma jkomplix jinstema' issa għax iridu jistennew li tingħalaq l-inkjesta pubblika fil-każ tal-mewt ta' Jan Paul Sofia f'Kordin. Jidher li dan l-iżvilupp jista' itawwal il-proċeduri kontra tagħhom. Nicolas Piteri, kuntrattur ta' 39 sena, u Ludwig Dimek ta' 44 sena li wkoll jaħdmu fis-settur qed ikunu akkużati bil-qtil involontarju ta' Mirjam Paċ, dan fost akkużi oħrajn. Paċ mietet midruba fil-Ħamrun wara li kollassat binja f'Marzu tal-2020. Insegwitu ta' dan kienu tresqu in-nies il-qorti wara li nalqet inkjesta maġisterjali f'inqas minn xahar u nofs. 4 persuni tresqu l-qorti, 2 ingħataw sentenza u 2 oħra qed jistennew il-ġuri. Fir-rappreżentazzjoni li jagħmlu iż-żewġ persuni li jistennew il-ġuri qalu li darba se ssir inkjesta pubblika wieħed għandu jistennija. Dan għax jaf tkun relevanti għal każ tagħhom ukoll la darba l-Istat se jagħmel eżami tal-kuxjenza. Fl-aħħar xhur kien hemm diskussjoni mqanqla dwar l-irwol tal-inkjesta pubblika u jekk din għandix issir fl-istess żmien ta' inkjesta maġisterjali. Kien wara li din il-ġimgħa reġeddiet b'inkjesta maġisterjali mhux lesta li l-Gvern ħabbar inkjesta amministrattiva hekk kif il-ferita dwar il-każ Sofija ma setax tibqa' tikber iktar anke għax il-Gvern rid jibgħat messaġġ ċar li m'għandux jaħbi. F'intervista nhar-l-erbgħa filgħaxija, il-Prim Ministru esprima x-xewqa li l-inkjesta maġisterjali xorta waħda titlesta fl-immedjat u għalhekk qabel tibda l-inkjesta amministrattiva. Xadna fiċ-ċans. Illi dak li dejjem emment li huwa sew, illi l-ewwel tingħalaq l-inkjesta maġisterjali, u mbagħad jekk jitħallew pockets oħra li mhux investigati, tkompli tinvestiga l-inkjesta jew investigazzjoni. Għadna fiċ-ċans illi dak iseħħ għaliex. Għaliex il-maġistrat issa jekk qed jingħati li mhux se tieħu 30 jum kollha li talbet estensjoni, jalla ma toħodhomx, jalla tagħlaq illum qabel għada. Jalla jekk hemm bżonn bil-lejl tibqa' għaddejja bix-xogħol, għada tibqa' għaddejja bix-xogħol, pitada tibqa' għaddejja bix-xogħol. U tagħlaq.